30 kamra tan-nar li joperaw bil-volontarjat se jibbenefikaw minn fondi tal-Kunsill Malti għall-Arti li laħqu il-170,000 biex ikunu jistgħu jtejbu l-istrutturi tagħhom kif ukoll jinvestu f'makkinarju aktar modern u sikur biex jaħdmu n-nar. Kull kamra tan-nar li applikat se tieħu €5,000 għal dan il-għan li huma biżżejjed biex wieħed jagħmel xogħlijiet ta' ristruttural fil-kumpless tan-nar rispettiv tiegħu anki biex l-operat ikun dejjem aktar sikur. Frank Zammit mill-Kamra tan-nar San Giuseppe f'Ħalaxa spjega li dawn il-fondi se jiswew mitlu deb. Din is-sigurtà nġibuha b'eżempji tanġibli. Eżempju huma s-soqfa li nsibu fil-kmamar tan-nar innifishom. Ġifieri dawn is-soqfa ngħidwa kif jekk ikunu tal-konkos u għal ħares għattu kien hemm eġġitent, is-saqaf minnu nnifsu jkun il-periklu għal dak li hemm taħtu. Għax da sintendi jiġġarraf u jirdom kull ħaġa li jsib. Jekk is-soqfa jinbidlu jsiru materjal apposta, allura s-sigurtà titjib. Eżempju ieħor huwa l-makkinarju li qegħdin nużaw illum il-ġurnata biex ikunu iktar siguri. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali José Herrera spjega wkoll li s-settur kulturali li tiegħu huwa responsabbli ħadaqqa kbira kawża tal-pandemija minħabba li jiddependi fuq l-udjenzi. Huwa wieħed li fil-ġimgħati li ġejjin anki bi preparazzjoni għal budget tas-sena d-dieħla se ssir ħidma biex aktar niċeċ tal-qasam jingħataw l-għajnuna illi ħaqhom. Fil-ġimgħat u ġranet li ġejjin jiena ħanħu ċertu inizjattivi, sanħabber ċertu skemi biex ngħin lil dawn in-nies u dawn l-għaqdiet u dawn l-entitajiet mod dirett u mod indirett, se nsejħilhom rashom li fuq il-mejda tan negozjati għall budget li jmiss kif ukoll mod dirett mal-Ministeru tal-Finanzi u anke mal-sħabi tal-Kabinet qed nkun il-vuċi tagħhom biex nassigura illi mill-kejk li tqassam ta' għajnuniet ekonomiċi li diversi setturi huma jieħdu l-parti li jistoqilhom.